Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Nofru s-sagrifiċċju tal-Quddiesa għar-Ruħ Ġużi Kawċi. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla ħanin li tista' kollox, fit-tiba tiegħek biet minna kull awġ biex inkunu ħielsa fir-ruħ u l-ġisem u naqdowk bla xkiel ta' xejn. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Erf. Ħobbu l-ġustizzja, intom li tmexxu l-art. Aħsbu fuq il-mulej kif inhu sewwa u fittxuh b'qalb safja, għax hu jinstab minn dawk li ma jġarbuhx, jingħaraf minn dawk li ma jaqtgħux qalbhom minnu. Il-ħsibijiet ħżiena ibedu l-bniedem minn Alla u s-seta tiegħu. Jekk tiġi mġarba, tikxef il-bluwa ta' min iġarraba. F'min jagħmel il-ħażin ma jidħolx l-erf, lanqas jammar f'ġisem marbut mad-dnub. Għax l-Ispirtu Qaddis li jrawwem fil-virtu jaħrab minn quddiem il-qerq u jwarrab minn fejn hemm ħsibijiet bla sens. U meta ssir l-inġustizzja iċanfar lil min jagħmilha. L-erf u spirtu li jagħmel il-ġid, imma ma jaħfirix lil min iżeblaħ bi kliem fommu, għax Alla hu xut ta' dak li hu fih innifsu u jaraf sewwa ħsibijiet ta' qalbu u jisma' l-kliem ta' fommu. Għax l-Ispirtu tal-mulej jimla d-dinja kollha u li jħaddan kollox jaf x'jgħidu l-bnedmin. Il-kelma tal-mulej. L-ħajr l-Alla. Salm responsorjali. Inwieġbu mulej mexxini fit-triq ta' dejjem. Mulej mexxini fit-triq ta' dejjem. Mulej, intarbilni u tarafni. Intaf meta noqgħod u meta nqum. Intaraf mill-bogħod ħsibijieti. Int taraf il-mixi u l-waqfin tiegħi. Triqati kollha inti tafhom sewwa. Inwieġbu. Mulej, mexxini fit-triq ta' dejjem. Inkun għadni anqas li ssint il-kelma, meta int, mulej, tkun ġa tafa kollha. Dawra mejt inti tħaddanni u tqed lidek fuqi. L-erf tiegħek tal-għaġeb ma wassalx għalih, oli wisq u ma nlaħħaqx miegħu. Inwieġbu, mulej mexxini fit-triq ta' dejjem. Fejn immur il-bogħod mill-Ispirtu tiegħek? Jew fejn nista' naħrab minn quddiem wiċċek? Jekk nitla' fis-smewjiet, hemm int. Jekk nimtet fih l-art, int hemm ukoll. Inwieġbu, mulej mexxini fit-triq ta' dejjem. Jekk nilbes il-ġwienaħ tas-sebħ u mmur nammar fi truf il-baħar, hemm ukoll tilħaqni jdejk u taqbadni l-leminija tiegħek. Inwieġbu, mulej mexxini fit-triq ta' dejjem. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. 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 Intom għandkom tiddu fid-dinja bħal kwiekeb u żommu sħiħ il-kelma tal-ħajja. Alleluja.
Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: ma jistax ikun li ma jingħatawx skandli, imma ħażin għalih min ikun ħtija tagħhom. Ikun aktar jaqbillu jekk jorbtulu ma' għonqu ġebla ta' tħejn u jitfgħuh il-baħar milli jagħti skandlu lil wieħed minn dawn iċ-ċkejknin. Oqgħodu attenti. Jekk huk jaqaf xi dnub widbu u jekk jindem aħfirlu. Jekk jonqsok 7 darbiet f'ġurnata u jdur lejk 7 darbiet u jgħidlek jisobija, aħfirlu. L-Apostli qalu lill-mulej: kattar fina l-fidi. Weġibhom il-mulej: kieku kellkom fidi imqardaq żerrija tal-mustarda, kontu tgħidu lil din is-siġra tat-tut: inqala u mur tħawwel fil-baħar, u kienet tisma' minnkom. Il-kelma tal-mulej. Ejjew eżjes dal-ħodu nilqgħu din il-kelma, dan l-invit tal-mulej Ġesu. Għandna l-ewwel parir. Il-mulej qiegħed iħeġġiġna biex noqogħdu attenti. Attenti biex ma nagħtux skandlu. Xi tfisser il-kelma skandlu? Attent biex int ma tfixkilx lil min huwa miexi fit-tfittxija tiegħu lejn Alla. U t-tieni parir huwa dan: kulħadd jiżbalja, ħadd mhu perfett, imma min jiżbalja u jitolbok taħfirlu, aħfirlu. Iżżommx f'qalbek. Għax jekk ma taħfirx fil-mument stess li inti m'intix taħfer, inti diġà qed tagħti skandlu lil dak li qed jitolbok maħfra. Quddiem dan kollu ħatkun dalgħodu it-talba tagħna lil Alla, dik l-istess talba li jagħmlu l-Apostli lill-mulej. Kattar fina il-fidi. Kattar fina mulej il-fiduċja fejk u mhix fina nfusna. Kattar fina mulej il-fidi ħalli aħna ikollna il-qawwa li naħfru lil xulxejn. Kattar fina il-fidi mulej biex f'dan il-passaġġ tagħna f'din il-mixja tagħna lejn is-sema ma nkunux ta' tfixkil għal xulxejn. Nresqu it-talbit tagħna u fiduċjużi fl-imħabba ta' Alla l-Missier ejjew inresqu talbitna. Ngħidu flimkien dik l-istqarrija li jagħmlu l-Apostli fil-Vanġelu llum: mulej kattar fina il-fidi fik. Mulej kattar fina il-fidi fik. Meta s-saċerdoti ma jagħtux eżempju tajjeb u l-insara jġibu rieħhom bħal min ma jemminx, nitolbuk mulej, kattar fina il-fidi fik. Meta d-dinja tiddubita il-preżenza tiegħek, l-imħabba u l-providenza tiegħek, mulej, kattar fina il-fidi fik. Meta nitilfu kull tama u nħossuna bla ħila li jinħobbu u għajjejna nitolbuk mulej, kattar fina il-fidi fik. Min dan is-santwarju għażiż nitolbuk mulej biex permezz ta' Omna Marija
inti tkompli tbierek u tqaddes il-familji tagħna. Ħatikber fihom il-fidi tagħhom fik. Għati l-għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Mulej kattar fina il-fidi fik. U Alla, id-djufija tagħna l-bnedmin titlob fuqna l-ħarsien tiegħek. Kun magħna bil-għajnuna tiegħek u ismana bi Kristu Siedna. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares bisliem mulej lejn is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek biex naqilgħu bit-tieba qaddisa il-frott tal-passjoni ta' ibnek li qegħdin inġeddu f'dan is-sagrament bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jintbattulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatemm ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, int il-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħa il-ħobs, rad il-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan
għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġarad il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jintej fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi salt natek, ikun it-tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jint trid fija, jint li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Kol taħt is-saf tiegħi, iżda jitkellma waħda, ruħu tkun fejn.
الجسم تا كريستو خالصني الحرية دايما. If to our
nitolbu. Inroddu lek ħajr mulej, għad qarbina mqazza li bija saħħaħtna, bħalma mtlejtna b'din il-qawwa tas-sema, ekk ukoll fit-tieba tiegħek, għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex tibqa' fina sal-aħħar il-grazzja ta' ħajja sinċira bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Nejdu flimkien it-tlet Ava Marijiet lill-Omna Marija. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm.